Kulħadd isir ħabib miegħek. Dan kien il-messaġġ li għaddiet ma' dal-istazzjon Carmen Kawki, volontiera mal-Caritas li nhar il-miliet għażlet li tqattaw tajn fil-preparamenti u l-ikla tal-miliet li tellet għal 11-il darba. Din l-ikla tkun miftuħa għal daw kollha li jew ħossuhom weħidhom jew inkella m'għandhomx il-mezzi biex jagħmlu l-ikla tal-miliet u għal din is-sena laqgħet ma' 600 persuna illi flimkien iċċelebraw il-miliet imma mhux biss. Kif tispjega Kawki? Li nista' nitkellem ma' nies li jkunu bil-qeda fuq il-mejda mingħajr ma tkun tafhom jiftu qalbhom miegħek x'jismek inti taħdem il-Caritas u isu kulħadd isir ħbieb miegħek. U inti bla ma trid tgħidlhom pereżempju il-Caritas fiex tista' tgħinek. U daw jgħidulek affarijiet tagħhom. Fil-fatt il-Caritas tieħu kont tal-ħtiġijiet li jkollhom dawk li attendu għal din l-ikla biex imbagħad tkun tista' segwihom matul is-sena u b'hekk l-ikla tal-miliet fil-Kurja tal-Arċisqof tkun biss il-bidu ta' rapport mal-Caritas biex dak li jkun jerġa' jintegra ruħu b'mod sieħ fis-soċjetà. Interessanti kif Kawki qasmet magħna wkoll il-ġibda li għandha għall-ikla fuq bażi personali. Li ħajjarni biex tiġi volontiera x'kont nara din l-ikla fuq it-television u dejjem xtaqt nista' nagħmel biex nieħu sehem fl-ikla tal-Kurja. Tħalt volontiera l-Caritas jagħmlulek interview hekk u is-sena l-oħra kienet l-ewwel darba li ġejt, ħadd pjaċir immens għal volja ejjejt, imma dis-sena preparata sew għax hija t-tieni sena u qed nistenniha. Apparti minn hekk tkellimna wkoll ma' Josef Paċ li wkoll huwa volontier mal-Caritas u l-koordinatur tal-ikla. Il-ikla tal-miliet hija stedina ta' familja waħda li qegħdin jiġu hawnhekk hawn ħafna volontiera, għandna mal-madwar 100 volontier li jgħinu fil-preparamenti fil-ġurnata tal-lum kif qegħdin naraw u anke l-għada x'għad ovvjament tittiżbarazzaw hekk. Interessanti kif din l-edizzjoni mhux biss kibret tant li kellha tintrama tinda fil-bitħa tal-Kurja, iżda fiha tqasmu wkoll kartolini mħejja minn tfal illi b'mod anonimu għaddew messaġġ lil dawk illi attendew għal din l-ikla. L-ikla rat ukoll is-sem tal-grupp mużikali Extend ma naqsitx ukoll l-attendenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom tal-Prim Ministru Robert Abela.